fil-plejer Amerikan tagħhom Chris Santo, però kien nieqes il-plejer Miguel Falzon. Għat-tim tal-Hibernians, il-plejer Fabrizio Mariani kien il-plejer barrani tagħhom, hekk kif huma din jistennew li jirreġistraw lill-plejer Serb Marko Matijevic. Kienu t-tim tal-Virtus illi bdew tajjeb b'ran ta' 14-2 fl-ewwel 5 minuti b'diversi punti tal-Amerikan Santo flimkien ma' 3-pointer ta' Peter Schulz. It-tim tal-Hibs imbagħad beda jirrispondi bil-punti ta' Mariani u kellhom ukoll 3-pointer ta' Luke Farrugia biex naqsu d-distakk għal punt 13-14. 3-pointer ta' Sean Page ta' ftit tan-nies tiċ-Champions illi temmew l-ewwel sessjoni 18-17 minn fuq. Fit-tieni perjodu reġgħu kienu Virtus illi fetħu tajjeb b'8 punti minn ar-risposta. Hawnhekk kellna mbagħad it-tim tal-Hibs jiksbu l-punti permezz ta' Mariani flimkien ma' sajmin għat-tard, però ran oħra ta' 10-2 min-naħa tal-Virtus ratom jitlu jistrieħu 36-28 minn fuq. Wara l-intervall reġgħu kienu Virtus illi bdew b'3 baskets minn ar-risposta 2 tal-Amerikan Santo u ieħor ta' Thomas Gregg. Għal-Hibs reġgħu kien Mariani li kellu 2 baskets oħra flimkien mal-punti ta' sajmin għat-tard, però t-tim tal-Virtus komplew bran sabiħa ta' 11 punt minn ar-risposta biex kellhom vantaġġ komdu ta' 21 punt 61 għal 40 fit-tmiem is-sessjoni. Fl-aħħar taqsima mbagħad biż-żewġ coaches jagħmlu diversi sostituzzjonijiet kienu t-tim tal-Hibs li naqsu d-distak bil-punti tal-plejer Ryan Carabot. Huma kellhom ukoll il-3-pointers ta' Adrian Baldacchino u Paul Attard, però kienu t-tim tal-Virtus illi ħarġu rebbieħa fuq skor finali ta' 75.